Ħafna huma diżappuntati għal fatt li fil-budget il-Gvern ma ndirizzax il-problema ta' traffiku fit-toroq tagħna bi pjan ċaru studjat. Minn diskors sħiħ ta' 100 paġna hemm biss ftit linji li jitkellmu fuq it-trasport, iżda il-pjan fit-tul tal-Gvern ma jidher imkien. Jekk wieħed janalizza il-budget 2019 malajr jinduna li Kastilja qed twarrab għal kollox l-idea li f'pajjiżna ninvestu f'sistemi alternattivi bħal metro, underground jew monorail. Il-Gvern fil-budget jgħid hekk għandu jkollna pjattaforma sħiħa ta' servizzi marbuta ma' trasport. Iżda aktar minn hekk ma jintqal xejn. L-istudju biex issir metro ma jissemma mkien. L-istudji għal mezzi alternattivi oħra ta' trasport tal-massa huma ineżistenti fil-budget, filwaqt illi ma jidher l-ebda pjan dwar kif il-Gvern se jindirizza l-kwistjoni ta' traffiku, problema li sa din il-ġimgħa stess qed tkompli tolli rasa. Każ klassiku kien dak li seħħ il-ħamis filgħodu fin-Naxxar fejn diversi sewwieqa kienu imwaħħlin f'konġestjoni kbira ta' karozzi għal ħin twil. U matul il-jum l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kkonferma illi f'sena in-numru ta' karozzi f'pajjiżna żdied bi 3.6%. Sal-aħħar ta' Settembru f'Malta u Għawdex kellna aktar minn 382,600 vettura liċenzjata. Minn dan l-ammont kollu 7% biss huma muturi u l-maġġoranza huma karozzi privati. Hemm 13% li huma reġistrati bħala vetturi kummerċjali, filwaqt li farka mit-total ta' vetturi 0.5% huma vetturi elettriċi jew hybrid. L-istatistikaturi li qed jiżdiedu ma' 36 karozza kuljum fuq it-toroq tagħna.